B'investiment ta' 350,000 euro infrastruttura Malta fetħet parkeġġ pubbliku ġdid bis-swit il-Kulleġġ San Tomas More f'Ħaltarxin, dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-parkeġġ il-ġdid stess. Fil-fatt tħabbar kif dan il-parkeġġ il-ġdid jinkludi fih danu 128 parkeġġ għal vetturi, dan fil-waqt li ż-żona li jinsab fih jagħmilha faċli biex nies li jkunu jridu jmorru lejn il-Knisja Parrokjali ta' Ħaltarxin jipparkjaw hemm u jimxu biss 200 metru. Il-parkeġġ fih ukoll waqfiet ġodda x-xarabanks għal aktar sigurtà l-istudenti tal-iskola, iwassal ukoll għal-mina tal-mixi u r-roti bejn Ħaltarxin u Santa Luċija li infrastruttura Malta bniet fl-2020 bħala parti mill-proġett tal-mini tar-roundabout ta' Santa Luċija. Ix-xogħlijiet li saru inkludew it-poġġija ta' kejbil taħt l-art għal sistema ta' dawl ġdida u katuzzi għall-ilquħ tal-ilma tax-xita. Intant wara konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Ħaltarxin, infrastruttura Malta sebħet iż-żona tal-parkeġġ bi 15-il siġra ta' żebbuġ, 12-il siġra tal-palm u 400 tarbuxellu pjanti oħra żgħar. Il-kontratturi tal-Aġenzija ser ikomplu jsaqqu jieħdu ħsieb dawn is-siġar u arbuxelli fis-snin li ġejjin. Il-parkeġġ fih ukoll stazzjonijiet tal-iċċarġar tal-karozzi elettriċi. Il-Ministru Ian Borg li indirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet tenna sodisfazzjon tiegħu għal dan il-proġett li kien ilu fuq l-ixkaffa għal madwar 35 sena. Anke inħarsu lejn sistemi li l-infrastruttura tagħna għandha bżonn għallum u għal-għada bħal dawk tal-vetturi bl-elettriku allura charging stations rispettivi. Ħina kuntent biex xogħol li għaddejja infrastructure Malta mhux biss bi proġetti kbar, Central Link, Marsa Junction, imma anke proġetti bħal dawn li jagħmlu differenza kbira fil-komunità.